Għin ruħek biex Alla jgħinek. Pinu kien ħobb ħafna jmitt idejh u kien tifel biżel. Iżda għalkemm ma kienx jiddejjaq imur l-iskola, ma kienx iħobb joqgħod jistudja wara li jiġi mill-iskola. Il-mamà kienet ħejjitlu timetable ta' kif għandu jqassam il-ħin biex ikollu bilanċ tajjeb. Ħin għall-logħob, ħin għall-istudju u ħin għar-rekreazzjoni mal-familja. Hi kienet dejjem tisħaq li l-affarijiet ma jiġux mix-xejn u wieħed kellu jagħmel ftit sagrifiċċju sabiex jirnexxi għaliex trid tgħin ruħek biex Alla jgħinek. Lill-mamà ma setax jgħidilha le għax malajr kien jismagħha tgerger. Kull meta taraħ qabeż il-ħin stipulat, il-mamà kienet tgħidlu sabiex ma jillaxkax u jmur ikompli jara x'għandu jagħmel. Ma kienitx l-ewwel darba li Pinu jagħmel ta' birruħu li qed jistudja, iżda minflok ikun qiegħed jaħli l-ħin iħażżes xi ħaġa fuq il-ktieb jew xi ħaġa illi kellu. U ma kienx l-ewwel darba li ġie lura mill-iskola b'karta mill-għalliema li ma kienx għamel il-homework li kienet tagħhom. Ħafna drabi ma kienx juriha lill-mamà ma jmurx jaqla xi jgħidha minn għandha. Żmien l-eżamijiet ta' nofs is-sena kienu waslu u Pinu għalkemm xi kultant illaxka mill-istudju ħass li kien ippreparat biżżejjed sabiex ikun jista' jagħmel l-eżamijiet. Qam konfidenti bħas-soltu sabiex imur l-iskola. Qabel telaq, il-mamà bisitu fuq ħaddejh u tagħtu l-awgurju tagħha sabiex imur tajjeb u ma jħalli xejn barra mill-karti tal-eżami. Pinu bit-bissima fuq wiċċu ħareġ il-barra mid-dar sabiex imur l-iskola. Il-qampina daqqet sabiex jibdew l-eżamijiet u Pinu beda jaqra l-karta minnu fih. Huwa jaqra beda jipprova jiftakar ftit dak li kien studja u jikteb dak kollu fuq il-karta. Iżda huwa għaddej jaqra l-karta jinduna li kien hemm parti li ma kienx studja id-dar u kien qabiża sabiex ikompli jilgħab ftit. Din il-parti kellha diversi marki iżda ma seta' jikteb xejn. Bid-dwejjaq tal-karta tal-eżami lill-għalliem u mar id-dar. Kien jaf li ma tantx kien se jirċievi marka daqshekk tajba minħabba dik il-parti li qabeż. Kellu raġun għaliex ir-riżultati waslu u Pinu kien ġab marka baxxa. Kemm għajtet il-mamà u qaltlu li minn dakinhar il-quddiem kienet se żżidlu l-ħin tal-istudju u toqgħod tassa miegħu sabiex jistudja kif inhu xieraq. Tgħallem Pinu għaliex beda jirsisti sabiex jakkwista li jrid għax kif qaltlu l-mamà għejn ruħek biex Alla jgħinek. Tifsira. Wieħed ma jistax jistenna li kollox jiġi mix-xejn iżda għandu jaħdem u jirsisti sabiex jakkwista dak li jrid.